Is-seduta parlamentari tat-tnejn filgħaxija komplet tikkonferma l-istat ta' konfużjoni li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista fuq tema importanti f'pajjiżna, din id-darba dwar it-tema tal-iżvilupp. Dan der ċar waqt mistoqsija parlamentari li jagħmel id-Deputat Nazzjonalista Stanley Zammit lill-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi. Il-mistoqsija kienet dwar reviżjoni fosthom fil-proċess kontroversjali ta' razzjonalizzazzjoni li jagħmel il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern lura fl-2006, proċess li permezz tiegħu artijiet verġni li huma daqs is-siġġiew ikollu nataw id-dritt li jsir żvilupp fuqhom. Ministru, l-Oppożizzjoni ilha titkellem fuq l-ħtieġa ta' reviżjoni totali fis-sistema tal-ippjanar inkluż l-eżerċizzju li sar 17-il sena ilu tal-local plans. Dan kien l-istess deputat nazzjonalista li ftit tal-jemilu ddikjara li ma jemminx li min għandu art f'żona ta' żvilupp għandu jitneħħilu dritt li jkun jista' jwettaq żvilupp. Min għandu art fabbrika li qed tgħidulu li se tneħħilu miż-żona ta' żvilupp iwa jew le? Le. Quddiem din il-pożizzjoni kontrastanti tal-Partit Nazzjonalista fuq dan is-suġġett, il-Ministru Zrinzo Azzopardi innota l-inkonsistenza tal-Oppożizzjoni, fakkar ukoll kif il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ukoll kien iddikjara pożizzjoni simili. Ma tistax tagħmel dikjarazzjonijiet fuq dawn il-local plans u toqgħod tipprova tagħmel storja sħiħa fuqhom, u mbagħad meta l-kollega jiġi mistoqsi jekk art illi ddaħħal għall-iżvilupp fl-2006 se jinħareġ jew le jgħidilna mhux se jinħareġ bħalma qal il-kap tal-Oppożizzjoni qabel l-aħħar elezzjoni qal jiena ma noħroġ ebda art li daħlet fit-2006. Intant il-Ministru Zrinzo Azzopardi fakkar kif l-aħħar jiem Stanley Zammit kien iżurriq ma' numru ta' residenti li oġġezzjonaw li art tiġi żviluppata minkejja li kien l-istess Gvern Nazzjonalista li fl-2006 ikkommetta din l-art għall-iżvilupp u li sallum Zammit u l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jkun lemmu seqlawn biex jipprova jintoġob ma' kulħadd. Huwa faċli li mmorru nippreżentaw ruħna man-nies, ngħidulhom ħafna affarijiet. Noqogħdu nippreżentaw irwieħna li se niddefendu lin-nies minn lekk imsejjaħ żvilupp ħażin. Meta dan l-iżvilupp se jkun qed isir grazzi għal dak li għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U kunu ċari, u kunu rġiel man-nies.